Paniku f'Ħassabtan fil-faċilitajiet tal-Enemed hekk kif 3 ħaddiema niżlu f'tanker minn waħda mill-entraturi iżda ħarġu minn band oħra. Dan bil-konsegwenza li tqajjem tħassib dwar is-saħħa u s-sigurtà fil-post fost biża' li seħħ xi inċident u l-ħaddiema setgħu inqabdu fuq ġewwa. L-aħbar malajr terdet u għal xi ħinijiet saħansitra nbidlet tant illi kien hemm min irrapporta li seħħet splużjoni u li l-ħaddiema kienu maqbuda fuq ġewwa jew mirduma. Kawża ta' dan fil-post intbagħtu membri tal-Protezzjoni Ċivili, Pulizija, ambulanzi u tobba tal-emerġenza illi waslu immedjatament u bdew iħejju għal ħidma delikata u urġenti. Iżda fil-pront deru 3 ħaddiema sorpriżi bl-ammont ta' nies li kien hemm jistennewhom. Dan hekk kif ir-rapporti li saru kienu biss allarm fals. Ma ġara xejn, tħanna ġattan biex naqtaw kurza ta' kamu kbir, għax kulħadd jgħid kamu kbir kamu kbir. Tħanna minnaħa, uħriġna minn oħra. La, kena wieħed ċempel li ħasbat bida jgħidilna ma benix nisimgħu dak it-tol kollu. Ħasab l-miet għandikun, għall-mietu 3 ġattanku. Kammen ngħidlek inti kollhom avvalanzi, fire engines, pulizija. Waħna ħriġna minnaħa l-oħra nitkum ma ġenna fuq ġara għandin nitkellmu hekk, naraw in-nies jiġru. Għandna ġara, daw in-nies jiġru kollha. Daħlu d-dilta fit-tanku ma beqewem, metlu dawk aħna. 3 kontu? 3 konna. U 3 ħriġna. Għalli f'saħħit. U ma użgur ukoll, dik il-istorja kollha u għamlu dal-pannik kollu. Għas konna nafu b'xejn. We are 2 person waiting outside, but I go other exit side. So he worried about us. So small have a mistake, so he also have mistake. But you took all precaution. Sorry. Okay. Il-każ seħħa l-ħabta ta' 2:09 ta' wara nofsinhar.